U min jaseb li fid-darti għaw tol minikil, kellu xie armatura min li jatazzi u medali sejjer zbal. Għaxan kif zarbun tal-futbol taħ, il-frem tal-Australia taħ, il-mami kienet irrabjat, mbagħad batu għomna kienu, il-mal-medalja ħadd ma ġabhom, batu għomna meta wara li miet, il-frem u zarbun tal-futbol batu għomna mill-Australia wara li miet. Infatti daż-żarbuna għandu l-ġebel imwaħħal ġo fih. Kien ħadd gos il-bani wara l-ġebiet u niftaħar. Tinqata' mill-futbol u kien imur u jaċċita ruħu wis u ġieli. Waqt li qed jara l-logħba u jara l-ballun ġejjan xi ħadd. Mingħajr ma jrid tixejjer saqajja. U kien joqgħod tal-taq joqgħod intaqgħu tim u jtura. Jgħidulhom sorry sorry. Tgħuwel ġajtni jgħidu. Qed intaqa' miegħu speċjalment taf inti tkun għaddej minn ta' Sliema u jkun qiegħed fuq il-front u tintaqa' miegħu għajt li għandek l-isbaħsija. Konna naqbdu għan parlaw xie namlu fħoċi nofsija, un bas jgħajdu san itlaq, zja, għax jgħajdu mur kondi. Xie, dejjem jgħajdinna fuq il-futbol. Tħul immens, ġifiri anki fl-axħar snin tiegħu kien dejjem jippassiġġaw kol fuq il-Franz ta' Sliema jew kien l-aktar il-biċċa tal-ferri bejn tieni jew il-ferri hemmhekk. Eħe, il-fatt li l-bonġu sur Tony u r-reċiproka ġifieri dika kienu ħobba wkoll. 1994, snin dwar wara li rebaħ l-aħħar unur tiegħu fil-ground, Tony Nicholl iżid unur ieħor. L-Istat Malti onorah b'ġieħ ir-Repubblika. Xi ftit snin ilu taw ġieħ ir-Repubblika. U minn hemm tali għalkemm il-futbol Malti rrispettaħ kollu. Il-gvern ukoll taħ l-unur tal-Repubblika, ġieħ ir-Repubblika, li kien meritaw. Kien ferħan ħafna, għatla s-senni, kien vera ferħan dik il-ħar. Ħames snin wara, fl-1999. Dak kellhom xi parti fil-għaxija, paċi fil ftakar, uħti ma nsux, uħti s-suq, għartu għen wasta kiena. U kif ħarġu bid-dar, għarġu għal-gandot. Maran xie erba tobba kien għamorna u kull ħadd jgħidilna konna ħadna gosa s-seddu għandu xi ħaġa kbira. Kollha jgħidulna m'għandu xejn. Wieħed minnhom qallu tgħod, qallu tista' tmur, qallu għandek l-għadam ta' 60 sena tista' tmur taqbad tixxutja ballun. U l-ġieħ beda jżidtu. Mbagħad wara 3 days kellu anemija kbira għax taħseb dilku waqa' inqata' minn ġewwa. Mal-istar Sattu ta' taflodu kien mejjed. Stess ieħni taf wadri kienet jgħidilna fuq il-futbol. Kollha konna hemm barra l-mamlu. Suppriża kbira, ma bi għadni la xej, infatti ħadni il-funeral. Wara funeral għadni dal-mamlu konna l-mamlu. Mami qatt ma qamet iktar, qatt kienet issajjar għal dawk in-nies kollox xin jiklu għandha kuljum il-familji kollha u ma qamitx iktar minn ġo fuq is-siġġu. Dejjem tikfi tawni tilgħu tawni nieżel. Dejjem baqgħet issemmih sal-aħħar, iġri nitlaq ħammur ħdej. Funeral kien sabiħ ħafna kien sabiħ, ħbieb tiegħu kollha ġew. Popolazzjoni li kellu fil-funeral tiegħu, mhux ta' Sliema, mhux in-supporters ta' Sliema, minn Malta kollha biex ngħidlek hemm. Ħnies iħobbu sports kollha ġew. Kienu nafgħu erba' goalkeepers. Jużi Lamango, Loli Rizzo, Ray Cosby, Victor Sherry. Ukoll anke Charlie Mattox, Charlie McKay, tal-belt u Alex Golcher zgur. Jiena għadni skan ta' tsallu. Waħda biex. Kif ta' Sliema għadhom mamrux bus ta' Tony Nicholl. Għax jekk is-Sliema repu fi żmien Tony mit-tazza rebgħa 99. Min jiftakar il-futbol fl-stadium tal-żira, jiftakru b'nostalġija. Kien żmien l-artib sa tarrani.
Kien żmien il-futbol minħal frejja żgħar. Kien żmien il-pika bej Floriana u Sliema. Kien żmien l-eluf ta' partitarji f'kull partita. Partitarji li kellhom ix-xorti jaraw fl-azzjoni wieħed mill-aqwa talenti li qatt produċa l-isport Malti. Tony Nicholl. Tony Nicholl naħseb huwa l-leġġenda tal-futbol Malti. Kien tajjeb wis, kien bniedem twajjeb. Tony kien l-idolo ta' Malta. Tony kien ħaġa tal-għaġib. Fenomeno. Tony Nicholl. Tony Nicholl bħala player, sportsman. Kbir, ħafna karattru. Umli, ħafna jkompli ma' kulħadd, jkompli ma' l-iktar ħaġa, Tony Nicholl kien bniedem tal-familja.